Il-Kummissjoni Ewropea ħabbret li Malta se toħroġ mill-proċedura ta' deficit eċċessiv wara li konfermat li d-deficit tal-Gvern niżel għal 2.2% tal-prodott domestiku gross fl-2025. Dan ifisser li d-deficit ta' Malta issa niżel taħt il-limitu Ewropew ta' 3%. Id-deċiżjoni mistennija tiġi formalizzata f'Lulju waqt li Ecofin il-Kunsill li laqgħa l-Ministri għall-Finanzi Ewropej. Malta ddaħlet f'din il-proċedura wara li fl-2020 id-deficit tela għal 8.7% minħabba l-pandemija. Maħa kien hemm ukoll Franza, l-Italja, il-Belġju, l-Ungerija, il-Polonja u l-Slovakkja. Dakinhar il-Kummissjoni kienet stabbilit miri biex il-pajjiżi konfermati naqsu d-deficit taħt id-3% tal-ġid nazzjonali tagħhom. Then Malta reduced its general government deficit below 3% of GDP in 2025 and is projected to remain below 3% of GDP both this year and next. The Commission is therefore recommending ending Malta's excessive deficit procedure. Il-Kummissjoni Ewropea qed bassar ukoll li d-deficit ta' Malta se jibqa' taħt 3% matul din is-sena u s-sena d-dieħla. Fit-tbassir ekonomiku tar-Rabbija qalet li d-deficit jista' jinżel għal 2.1% sal-2027. Fis-qarrija l-Gvern Malti laqa' din ir-rakkomandazzjoni u qal li dan huwa ċertifikat ieħor pożittiv għall-Gvern li filwaqt li qed isostni lill-familji u lin-negozji qed ikompli jtejjeb il-finanzi pubbliċi. Il-Gvern irrimarka li Malta rnexxielha tikseb dan ir-riżultat minkejja li s-sena li għaddiet kienet l-uniku pajjiż Ewropew fejn ma kien hemm l-ebda żieda fil-prezz ta' petrol, diesel, gas u elettriku. Fakkar ukoll li dawn ir-riżultati ġew nnotati mill-Kummissjoni Ewropea anke fil-kontest ta' tax cuts, żieda fil-pensjonijiet u benefiċċji soċjali.